Ir-riħ qawwi l-ħakem lil pajjiżna fl-aħħar jiem li f'xi mument ilaħħaq il-forza 8 u li mistenni jkompli fil-jiem li ġejjin għamel ħsara enormi għall-uċuħ tar-raba, b'mod partikolari għall-frott tas-sajf. Falqa miżru għad-Dullieħ iltqajna ma' Clyde Camilleri bidwi mill-Manikata u membru fl-Għaqda Bdiewa Attivi li kellimna dwar it-tħassib tiegħu dwar ir-riħ li qed jagħmel. Kif qed naraw pereżempju fid-Dullieħ meta jagħmel id-dakra ngħidulu dan jaf joqgħod jagħmel naqra ħsara lid-Dullieħ meta tkun għadha żgħira tkun għadha vulnerabbli u din forsi tikkawża li ma jżommx il-frutta. Ir-riħ wassal ukoll biex il-wiċċ b'mod partikolari l-frott ikun irid jissaqqa iżjed minħabba li x-xita fl-aħħar xhur kienet skarsa, anke jekk il-bidu tax-xitwa kien iktar imxarrab. Sintendi meta l-pjanta ħad toqgħod tiċċaqlaq toħli iktar ilma, ħadd tinxef iktar malajr, u ħadd tittejjin iktar bil-ilma u jaf tkun iktar sussettibbli għal mart u insetti. Huwa qal kif is-sajf din is-sena mistenni jibda kmieni minħabba l-fatt li ilha ma tagħmel xita. Għal-bidu kienna kontenti ħafna bix-xita, anke forsi naqra wisq, imma aħjar tagħmel milli ma tagħmilx. Il-problema kienet li qabdet u qatat sikkina. Ma baqax isir xita xejn, allura l-art nixfet u bażikament jisna bħal sajf. Ir-riħ li għamel u li hu previst jista' jagħmel ħsara lis-siġar anke liż-żebbuġ li bħalissa ikun miżgħut frott żgħir li mbagħad jikber f'żebbuġa. Iżda l-akbar impatti jkunu fuq il-frott tas-sajf bħal ħawħu oħrajn. Dawk l-istess affarijiet li ħajġrih xejjex ħajġri s-siġar tal-flott, allura ħajkitt il-fjuri u forsi ma id-dakra ma żommx, kif ukoll ilma mhux daqshekk problema peress li l-eruq tas-siġra jinżlu ħafna iktar fil-fond. Camilleri qal ukoll li din mhux l-unika sfida li qed jaffaċċjaw il-bdiewa. Anki l-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja qed tħalli l-effetti tagħha. Fil-fatt, is-sanzjonijiet fuq ir-Russja affettwaw l-importazzjoni tal-fertilizzant u ta' affarijiet oħra li jintużaw fl-agrikoltura. L-ikbar impatt u naħseb l-ikbar problema li għandna għall-bdiewa bħalissa huwa l-prezzijiet tal-ispejjeż, speċjalment il-fertilizzant li jola biċċa minnu 100% u l-plastik. Kemm naraw pereżempju dan l-ispet jew il-plastik l-abjad li nużaw li jola kważi b'400%. Huwa qal li l-għajnuna lil poplu Malti jista' jagħti f'dawn iċ-ċirkustanzi ili jixtri l-prodott lokali, prodott li hu wieħed frisk mingħajr preservattivi u li jinqata' fi żmienu u mhux qabel. L-ewwel nett għandek il-freskezza u l-ġenminità tiegħu. Dan il-prodott m'għandux miles fuqu, jiġifieri ma rridx jiġi min-naħa l-oħra tad-dinja, allura qed nibżgħuna iktar għad-dinja. Bħalma qedna f'prodott frisk u ġenwin